Rapport imħejji mill-membru parlamentari Ewropew Francis Zamid Dimek u li jippreżenta lil kumitat dwar il-kultura u l-edukazzjoni ġie approvat b'25 vot favur u mingħajr vot kontra jew astenzjonijiet. L-iskambji kulturali u edukattivi bejn l-Unjoni Ewropea u l-imsieħba tagħha jistgħu jikkontribwixxu għal ħolqien ta' impjiegi. Barra minn hekk, l-Istati Membri u l-Kummissjoni Ewropea għandhom jiżviluppaw skemi ta' mobilità ta' kwalità għolja u ta' kooperazzjoni xjentifika biex jippermettu kollaborazzjoni internazzjonali u skambju ta' għarfien. Kompla li minnaħa l-oħra il-politika tal-kultura u l-edukazzjoni trid tipprovdi ħiliet biex jiffaċċjaw sfidi li jirriżultaw mill-globalizzazzjoni. Iddikjara dan Francis Zamid Dimek fl-indirizz tiegħu qabel dan il-vot fejn enfasizza li l-ftehimiet kummerċjali bejn l-Unjoni Ewropea u pajjiżi terzi għandhom jipproteġu u jippromuovu id-diversità kulturali u lingwistika, il-libertà tal-espressjoni, il-libertà tal-medja u l-pluralizmu, rispettivament mill-pjattaforma tat-teknoloġija jew tad-distribuzzjoni użata. Fil-ftehimiet kummerċjali, il-kultura u l-edukazzjoni ma jistgħux jiġu konsidrati jew immaniġjati bħala servizz għal Zamid Dimek. Fir-rapport tiegħu Zamid Dimek ħeġġeġ ukoll il-Kummissjoni u l-Istati Membri biex jużaw strutturi eżistenti tal-Unjoni Ewropea għall azzjonijiet ta' diplomazija kulturali f'konformità mal-prinċipji ta' solidarjetà u sostenibilità biex irawmu tnaqqis tal-faqar u l-iżvilupp internazzjonali meta jittrattaw il-kummerċ internazzjonali. Il-globalizzazzjoni hija kkunsidrata bħala waħda mill-ikbar sfidi li qed jaffaċċjaw iċ-ċittadini tal-Unjoni Ewropea billi tista' tagħti spinta li tkabbir ekonomiku tal-Unjoni Ewropea. Tista' wkoll tpoġġi pressjoni kbira fuq l-impjiegi, pagi u standards. Għalhekk, il-Parlament Ewropew qed iħejji r-rakkomandazzjonijiet tiegħu dwar kif l-Unjoni Ewropea tista' taffi dawn l-isfidi, tippromuovi l-valuri tagħha u tagħti spinta lill-opportunitajiet. Ir-rapport ta' Zamid Dimek issa se jiġi kkunsidrat mill-Kumitat għall-Kummerċ Internazzjonali tal-Parlament Ewropew.